Meta s-siġar kollha jitqaċċtu, meta l-annimali kollha jmutu, meta l-ilma kollu jkun ivvelenat, meta l-arja ma tkunx sigura biex nieħdu n-nifs, hemm biss nindunaw li ma tistax tiekol il-flus. Hekk kienet tajt post li tefa' fuq Facebook ftit tal-jiem ilu biss il-Ministru tal-Ambjent José Herrera. Ironika l-aħħar u tistona bil-kbir mal-fatti tal-lum meta għandna gvern li bħal donnu ddikjara gwerra ħarxa fuq l-ambjent f'pajjiżna. Gvern li bħalissa għaddej fernezija ta' tqaċċit ta' siġar bla doċċ f'postijiet differenti f'pajjiżna. Donna xi xena ta' xi film tal-biża' id-dera li ħamas George Kaken li kien jinsab faċċata ta' dik li kienet id-dar tal-eks Prim Ministru Malti Dom Mintoff u li jagħti għal fuq triq tal-Barrani. Maġġar li kien joffri pulmun f'nofs triq traffikuża li minna jgħaddu eluf ta' karozzi kuljum. Fil-fatt fl-aħħar jiem beda tqaċċit ta' dawn is-siġar huwa mistenni li f'Santa Luċija biss jitqaċċtu ma' 300 siġra. Din il-fissazzjoni tal-gvern li qaċċat kważi b'mod sfaċċat dawn il-mijiet ta' siġar qed anqal ħafna rabja fost il-pubbliku, tant li kif rajna l-ħadd li għadda s-soċjetà ċivili qed ingħaqad f'attivitajiet ta' protesta u kundanna. Issa sa Xavella iż-żagħżugħa Mostija li kienet il-moħħ wara l-protesta tal-ħadd li għadda u li għalija attendew mijiet ta' persuni tefet post fuq Facebook brabta mal-massakru tas-siġra f'Santa Luċija fejn saqsiet minu lest għal protesta oħra.